Bejn dak imwiet u l-pjazza li nataw in-nies hemm diskrepanza enormi. Apart il-fatt li mill-filmati ta' Net News jidher ċar li x-xogħol ma tlestix kif suppost għax dar kollox baġla qabel l-elezzjoni ġenerali. Din il-pjazza kienet imwieda li se tkun qed tiġi riġenerata lura fl-2021 madankollu x-xogħol beda fi frar tal-2025 u nfetħet aktar minn sena wara bix-xogħol huwa stmat li laħaq is-somma enormi ta' 10 miljun euro. Intant fil-waqt li għal-ftuħ ma ġiex mistiedna l-medja kienu bosta li dawk raw il-filmati u ritratti tal-pjazza fejn saħqu illi għalkemm raw id-differenza sostnew illi x-xogħol ma jaqbel xejn ma dak li kien ġie imwiet. Net News staqsa lil Owen Bonnici x'derlu mill-pjazza u staqsa d-domanda li qed jagħmlu bosta għalfejn ix-xogħol mhux bħalma kienu rew snin ilu. In-nies il-pubbliku bdew jaraw l-artworks illi ġew proposti ma dak illi fl-aħħar mill-aħħar infetaħ. Ġifieri kien hemm ħafna affarijiet neqsin. Ma taħsibx illi forsi seta sar xi ħaġa aħjar. Jiena nemmen illi sar investiment importanti f'Buġibba, Buġibba kellha bżonn dan it-tip ta' investiment u dan investiment li ħajkun għall-benefiċċju tal-Maltin u tat-turisti. Ma jaqbilx mal-artwork għalhekk qed ngħidlek. Jiena nemmen li dan huwa investiment li għamel ħafna ġid kemm għall-Buġibba kemm għall-Maltin u kemm għat-turisti. Francesco Catania, Net News.